Fl-aħħar sigħat 5 persuni fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna, filwaqt li feġġew 49 każ ġdid u hawn 311 każ attiv. Dawn id-dettalji nataw f'konferenza tal-aħbarijiet mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmin Gawci li qalet li 4 persuni biss jinsabu l-isptar, fosthom anzjan li għandu kundizzjonijiet mediċi oħrajn. In-nies li ikollna l-maġġor parti qegħdin propju d-dar u dawn qegħdin f'kundizzjoni medika tajba, biċċiet minnhom mingħajr sintomi, però aħna wkoll importanti li nkomplu nsegwu l-kundizzjoni medika tal-persuna. Infatti għandna t-tobba min-naħa tal-kura primarja u anke healthcare workers li dawn permezz ta' telemedicine ikunu qegħdin isegwu dawn il-persuni ħalli naraw li huma jkunu jibqgħu b'saħħithom u ma jkollhomx bżonn ta' għajnuna oħra. Ħadd minn dawn il-persuni ma jinsab fit-taqsim għall-kura intensiva. Il-Professur Gawci ta' tħarsa lejn il-każijiet li feġġew f'pajjiżna fl-aħħar ġimgħat u nnutat li ħafna minnhom kienu relatati mal-istess attivitajiet. Fost l-oħrajn kien hemm 33 każ mill-Festa ta' Santa Venera, 33 każ ieħor minn diversi stabilimenti ta' divertiment f'Paċiville, 20 każ minn festin f'Lukanda, 14 każ minn skejjel li jgħallmu l-Ingliż u 5 każijiet minn skola sajf. Bilan li s-sitwazzjoni tibqa' taħt kontroll war li l-Gvern u l-imsieħba soċjali fih dan l-MCESD qablu fuq diversi punti, Charmin Gawci spjegat numru ta' avviżi legali ġodda li daħlu fis-seħħ mill-ġimgħa. L-attivitajiet tal-massa mhux se jsiru, imma se jitħallew ċertu attivitajiet b'restrizzjonijiet u limitu fuq in-numru ta' nies li jistgħu jattendu. Mhux se jkunu permessi aktar minn 100 persuna fuq ġewwa u 300 persuna fuq barra, dan billi jinżammu l-standards li tħabbru l-ġimgħa l-oħra wkoll u mingħajr postijiet għas-sfin, jew aħjar dance floors. Fuq il-miżuri li aħna minna fuq l-outdoors u l-indoors huwa importanti ħafna li nifhmu l-prinċipju. Meta inti għandek persuna li qiegħed barra, għandu inqas riskju li jiġi trasmess lilu il-virus milli kieku persuna huwa ġewwa. U għalhekk allura li l-miżuri u l-capping fuq ġewwa huwa ta' capping li huwa inqas minn dak il-capping li għandna fuq barra. Il-Professur Gawci qalet li l-ilbis tal-maskri se jkun obbligatorju fil-ħwienet fuq it-trasport pubbliku fuq il-vapuri tal-Gozo Channel u fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Min jinqabad mingħajr maskra f'dawn il-postijiet se jħel multa ta' 50 euro. Nfakkarkom kif taħdem il-maskra. Il-maskra tiegħi qed tipproteġi lilek, il-maskra tiegħek qed tipproteġi lili. Allura, importanti li kulħadd ikun responsabbli biżżejjed u responsabilta il-persuna jerfaħħa. U għalhekk allura aħna qegħdin nagħmlu dan l-avviż legali biex min ma jilbis il-maskra ikollu multa ta' 50 euro. Il-Professur Gawci spjegat li n-nies se jkunu jistgħu jibqgħu jżuru l-anzjani u l-qraba fl-isptar, iżda se jittieħdu l-prekawzjonijiet biex jiġi evitat il-kuntatt fiżiku ma' dawk meqjusa l-aktar vulnerabbli. Fakret li żieda fit-testijiet hija kruċjali biex jibqa' jkollna stampa ċara tas-sitwazzjoni f'pajjiżna. Huwa għalhekk li se jiżdiedu żewġ ċentri oħra għall-ittestjar.